Mindu bdiet il-gwerra bejn l-Iżrael u l-Ħamas fis-7 Ottubru, Malta kienet minn tal-ewwel li bdiet tilqa' nies midruba minn Gaza biex kejkna sila tkun l-ewwel pazjenta li ġiet offruta kura medika mill-Gvern Malti. Fil-jiem li għaddew l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa WHO talbet l-għajnuna lill-Kummissjoni Ewropea biex pazjenti li ġarbu ġrieħi b'attakki fuq Gaza jiġu evakwati b'ajruplani speċjalizzati lejn pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea għall-kura. Fil-fatt, Malta se tkun minn tal-ewwel fl-Unjoni Ewropea li tilqa' 5 pazjenti għal kura speċjalizzata fl-isptarijiet Maltin. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Malti Ian Borg spjega ma' TVM News li din l-għajnuna qed issir b'koordinazzjoni ma' entitajiet oħra fosthom il-Ministeru tal-Intern tas-Saħħa u Dar Malta fi Brussell. L-operazzjoni qed tiġi koordinata mill-Union Civil Protection Mechanism li twaqfet biex tikkoordina r-rispons tal-Unjoni Ewropea għal diversi emerġenzi internazzjonali fosthom il-gwerra fl-Iżrael u l-Palestina. Il-Ministru Borg fakkar li din l-għajnuna tmur lil hinn minn hekk u żied li sar dibattitu kemm mal-Aġenzija tan-Nazzjonijiet Magħquda u anke saru għajnuniet finanzjarji lis-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar u għajnuniet umanitarji lil World Central Kitchen. Qal li hija sfortuna kbira li dik l-għajnuna ġiet infixkla b'episodju li ħasat id-dinja meta 7 ħaddiema li kienu qed iqassmu l-ikel ġew maqtula minn forsi Iżraeljani. Kull min jagħti għajnuna umanitarja waqt konflitt, waqt gwerra, għandu jkun protett, m'għandux ikun vittma ta' attakki militari u għandna niżguraw li l-għajnuna li huma jridu jagħtu tasal għand min għandu bżonn. Untilfu 7 tiħbieb, 7 membri tal-familja tagħhom u kienu għadhom qed jippreparaw għal-funeral. Però rajthom deċiżi li l-għajnuna u l-ħidma tagħhom ma tiqafx hawn. U kien attakk li ħalla lid-dinja kollha xxukjata meta ħarġet l-aħbar. Però l-ikbar għajta tibqa' dik ta' Malta bħala membru tal-Unjoni Ewropea u membru fuq il-Kunsill tas-Sigurtà biex ikun hemm waqfien immedjat u permanenti mill-ġlied. Pożizzjoni ċara li ħadnija kmieni aħna u li oħrajn segwewna u adottaw dik il-pożizzjoni wkoll. Il-Ministru Borg qal li permezz tal-irwol internazzjonali tagħha fosthom dak ta' membru tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda, Malta tkompli taħdem għal waqfien mill-ġlied b'mod permanenti fil-Lvant Nofsani għal ħelsien tal-ostaġġi mill-Ħamas u għal aktar għajnuna umanitarja lil familji f'Gaza. Qal li dan għandu jkun l-ewwel pass lejn soluzzjonijiet ta' paċi dejjema f'dan ir-reġjun qrib pajjiżna.